Minu responsabbli għandu jerfa' responsabbiltà u li ċ-ċittadin hemm bżonn li nirrispettawh ta' ċittadin. Sostna dan id-deputat Laburista Joe Mizzi li fl-aħħar xhur twarrab għal kollox mit-tmexxija ta' Roberta Bela. L-erba' wara nofsinhar, Joe Mizzi ħass li kellu jesprimi tħassib u l-weġġat tar-residenti li jgħixu fil-lokalitajiet fin-nofsinhar ta' Malta. Mizzi ġibet widnejn is-suċċessur tiegħu fil-Ministeru għat-Trasport u l-Infrastruttura Ian Borch fejn mingħajr tidwir mal-lowża attakka nuqqas ta' responsabbiltà f'ċertu xogħlijiet illi qed isiru f'lokalitajiet bħal Ħażabbar. Ħażabbar. Tħalt ma stax noħroġ għaliex għax meta ġejt biex indur lura meta kien magħluq. Wrong way, wrong way, wrong way. Jekk tgħaddi wrong way. U mbagħad laqgħa jiġri xi inċident. Għajdlek mhux inti għaddejt wrong way. U jekk ma tgħaddix mill-wrong way ma tistax toħroġ. Mizzi sfida lil kulħadd imur jara s-sitwazzjoni fit-triq li tagħti għax-xajra fejn insista li min suppost jinforza għandu bżonn jibda jagħmel dan bis-serjetà. Jiena għandi l-karozza, għandi kamera, u min irid jiġi jara. Ili sena u nofs. Ngħaddi mit-triq missjoni Taljana biex immur lej ix-xajra. U hemm ħofra mħaffra il hemmhekk bid-dew water, daqshekk ilha u bil-daw tal-plastik hemmhekk. Ma tarhomx, bla dawl, u f'postijiet oħra f'ħafna postijiet. Ma jistax ikun. Id-deputat Joe Mizzi mhux biss attakka l-Ministeru ta' Ian Borch iżda anke dak ta' Farrugia fejn saq illi l-impjant ta' trattament ta' drenaġġ ta' Barkat fix-xajra qed jerġa' jinten filwaqt illi ħeġġeġ lil minu responsabbli jara li kulħadd ikun qed jagħmel xogħlu u jkomplu jaħdmu fuq dak illi sar minkejja illi huwa xettiku. Barkat qed jerġa' jinten. Minflok illi mhux talli illi imxejna improvjajna fuq l-aħħar li kienu qed sal improvement, talli morna l-ewla. Qed ikun hemm riħan sapportabbli. X'inhu jiġri? Kien hemm programm ta' maintenance u ta' xogħol, nispera li baqa' jsir il għaliex għandi dubju x'sar. L-ex-Ministru ta' Trasport tal-Labor Joe Mizzi spjega li wara nofsinhar ma li bdew ħerġin it-tfal mill-iskola ta' De La Salle College fil-Birgu jkun hemm diżastru kif ma jkun hemm ebda uffiċjal sabiex joħsib it-traffiku u insista illi min huwa responsabbli għandu bżonn li jara li tissolva l-problema mill-aktar fis. Ma jkun hemm ħadd u r-rebus li jkun hemm u l-blokkiġġ ta' triq li jkun hemm hija fenomenali. U għalhekk min hu responsabbli għandu jara illi isma' għandu jkun hemm traffic management, għandu jara illi dawn l-affarijiet ma jposserinek. Id-deputat Laburista sostna li n-nies fit-tieni distretti tħossuhom sfruttati u spjega li xebgħu iggergru jilmentaw miegħu partikolarment fuq latrina li ilha magħluqa u qed toħloq inkonvenjent partikolarment meta jara mal-monti ta' tlieta u l-ħadd fil-Birgu. Wassaq illi l-Kunsill Lokali lest jagħmel ix-xogħol li hemm bżonn iżda għandu bżonn għajnuna. Solvena tant problemi f'dal pajjiż kbar. Latrina ma jistgħux insolvu problema ta' latrina biex tifretaħ il-latrina. Madana kollu din il-problema għadha mhux solvuta min-nies ikollhom jinqdew mod ieħor. Nistħi ngħaddi minn hemm u nara n-nies sejrin fejn is-siġar. Mhux jgħiduli nara jien. Mhux aċċettabbli di imma x'jagħmel fejn xi trid jagħmel kif jaqgħod dak li jkun. Joe Mizzi sostna li minnu responsabbli jrid jieqaf jinjora lin-nies. Minnu responsabbli jara il-isma dak li għandu jsir isseħ, mhux isu xejn mhux xejn, ma għatu kas xejn. Francesco Catania, Net News.